Nfaħru lill-Alla permezz tas-salmi tal-ewwel għasar impoġġu bil-qiegħda. Vergine Maria, li ġibt fit-dinja lil min ħalaq kollox. Faħru għaddejja tal-mulej, faħru jisemi il-mulej. Shem's anzula, ikun infaħar jisemi il-mulej. Bħal-mulej Alla-tana li qiegħed floli u li ħares l-isfel lejn is-smewwiet u lejn l-art. Biex mal-gbarati edu, mal-gbarat tal-poplu tiegħu.
Int nisilt lil dak li amlek, ob aiteiem vergni. Seba Jerusalem il mulei, fahar lallati exio. Et vislimit rufit arte, ulilek lahjar am hishebek. Isil spasu, isheret parmit il jata. Semma ken tut in halissisch, iom foerrihti avu ijrin ilma. Melek mahebda poplu, lil hat marra vindigrititio. Kif kimmel bidu is-sahudejhem, u jibqal dejjem ta' dejjem, amen. Antifona. Int nisilt lil dak li amlek, ob aiteiem vergni.
Imbire callau missir sidna Jesu Christu. Limlina kul shorta ta barca spirituali fis meuit fi Christu. Destinana l'inculuali ulit adottivi per mezza Jesu Christu scont maogio plirilatio. Fidua bidem Dio, ilma frata nubit. Arrafna al mistero tarridatio, scont il pian Dio giui fa salfi min Abel, uli che lui semetatas ad il miliatas minit. Gloria lil Messiro lillibe, o lilli Spiritus Sancto. Gloria in excelsis Deo.
nitolbu. Għati l-inna għaddija tijak mulej id-don tal-grazzja tas-sema u kattar is-slim tijak fuqna miġburin għal-festa ta' twelit tal-Verġni Marija li ġabet lill-ibnek fid-dinja bħala bniedem u hekk infetħet għalina triq tas-salvazzjoni. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħixu jistaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Għari, miktib tal-profeta Mikea. Dan jgħid il-mulej, int, Bethlehem Efrata, xkejkna biex kun fost il-familji ta' Ġuda. Minnek għad joħroġ li dak li kun ħakem f'Izrael. U għandu l-bidu tiegħu mill-qedem, sa minn dejjem. Għalhekk il-mulej jitlaqhom sa meta teħles dik li fl-uġieħ tal-flas. Imbagħad il-bqija ta' Ħutu jerġgħu lura fost l-uliet ta' Iżrael u joqgħod jira l-merħla tiegħu bil-qawwa tal-mulej. Fis-sebħ ta' isem il-mulej Alla tiegħu. Huma jagħmlu għax issa tkun kbira se tgħidu sat-trufijiet tal-art. U dan ikun islim, il-kelma tal-mulej. Salm responsarjali. Jifraħ ferħ kbir fil-mulej. Jiena fit-tieba tiegħek mulej it-tamajt. Tifraħ qalbi fis-salvazzjoni tiegħek flimkien, nifraħ ferħ kbir fil-mulej. Nanni l-mulej għax għamil l-ġid. Nanni l-isem tal-mulej fil-għoli. Flimkien, nifraħ ferħ fil-mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li Alla ma' dawk li jħobbuh f'kollox jaħdem id fit magħhom għal ġid, ma' dawk li huma msejħin skont il-providenza tiegħu. Għax lil dawk li hu warafhom mill-bidu ippredestinhom ukoll biex jieħdu sura xbija ta' ibnu. Ħalli dan ikun il-kbir fost ħafna aħwa. Lil dawk li predestinhom sejħilhom ukoll. Lil dawk li sejħilhom iġġustifikhom ukoll. Lil dawk imbagħad li jiġġustifikhom sebbaħhom ukoll. Il-kelma tal-mulej.
Il-mulej ma'kom. Bidu tal-Vangelu skont San Mattew. Ktib in-nisel ta' Ġesu Kristu. Bin David, bin Abraham, Abraham nissel lil-Iżak, Iżak nissel lil-Ġakob, Ġakob nissel lil-Ġuda u lil-Ħutu, Ġuda nissel lil-Fares u lil-Zara minn Tamar, Fares nissel lil-Hesron, Hesron nissel lil-Aram, Aram nissel lil-Aminadab, Aminadab nissel lil-Naħson, Naħson nissel lil-Salmon, Salmon nissel lil-Bos minn Raha, Bos nissel lil-Obed minn Rut, Obed nissel lil-Ġesse, Ġesse nissel lil-Sultan David, David nissel lil-Salamun mill-mara ta' Urija, Salamun nissel lil-Roboam, Roboam nissel lil-Abija, Abija nissel lil-Asa, Asa nissel lil-Ġosafat, Ġosafat nissel lil-Ġoram, Ġoram nissel lil-Użija, Użija nissel lil-Ġoatam, Ġoatam nissel lil-Ahas, Ahas nissel lil-Heżekija, Heżekija nissel lil-Manasse, Manasse nissel lil-Amon, Amon nissel lil-Ġosija, Ġosija nissel lil-Ġekonija u lil-Ħutu. Kien żmien l-eżilju f'Babel. Wara l-eżilju f'Babel, Ġekonija nissel lil-Salatjel, Salatjel nissel lil-Zorobabel, Zorobabel nissel lil-Abihud, Abihud nissel lil-Eljakim, Eljakim nissel lil-Azor, Azor nissel lil-Sadok, Sadok nissel lil-Akim, Akim nissel lil-Elihud, Elihud nissel lil-Elazar, Elazar nissel lil-Mattan, Mattan nissel lil-Ġakob, Ġakob nissel lil-Ġuseppi, ir-raġel ta' Marija, li minna twilet Ġesu li jsejħulu Kristu. It-tnessil ta' Ġesu Kristu sar hekk. Ommu Marija, wara li tarset ma' Ġuseppi, qabel ma marru joqogħdu flimkien, ħarġet ilha bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Żewġa Ġuseppi li kien raġel ġust u li ma rridx ixandara quddiem kulħadd, għamel f'rasu li jibgħatha bil-moħħbi tan-nies. Wara li tagħha li għamel hekk, derlu anġlu tal-mulej fil-ħolm u qallu: Ġuseppi, bin David, la tibżax tilqa' għandek lil-Marija b'martek, għax dak li tnissel fiha ġie bil-ħidma mill-Ispiritu Santu. Hi kollha eben u inti ssemmih Ġesu, għax hu jsalva l-poplu tiegħu mid-dnubietom. Dan kollu ġara biex iseħħ li kien qal il-mulej permezz tal-profeta meta qal: Ara, ix-xebba tnissel u jkollha eben u jsemmuh Immanuel li bil-sinna jfisser Alla magħna. Il-kelma tal-mulej. Qegħdin infakru twelid ta' mara. Ħadd pjaċir nisma' ir-rapport tad-diskors li l-prorettur tal-Università Carmen Sammut għamlet fl-okkażjoni ta' dawn iċ-ċelebrazzjonijiet tal-8 Settembru ta' Jum il-Vittorja tal-Bambina, fejn appellat biex is-soċjetà tagħna tiżviluppa u tikber fl-għarfien tar-rwol importanti tal-mara u bħalma hija wkoll ix-xewqa tal-Gvern tar-Repubblika in-nisa jkollhom sehem ikbar fil-ħajja tal-pajjiż u fil-leadership tal-istituzzjonijiet tagħna.
tawdu li naqraw iċ-check toħsuris of għax inti tirrappreżenta knisja li fil-leadership tagħha għalmenu fis-saċerdozju ġerarkiku m'għandix post tan-nisa, imma nassigurakom li fil-knisja ħafna nisa għandhom rwol importanti u anke ta' leadership. Ippruvaw morru xi monasteru tal-klawsura jew tas-sorijiet u tindunaw min jikmanda jekux l-isqof jew il-madre. Imma aħna qegħdin niċċelebraw ukoll it-twelid ta' mara, it-twelid ta' bambina. U din għalina hija ta' ferħ kbir. Aħna lill-Om Ġesu fil-fidi tagħna dejjem tajniha rwol importanti, qawwi u kbir. Qegħdin niċċelebraw bħala pajjiż l-interċessjoni ta' Sittna Marija fl-istorja ta' pajjiżna. U b'xi mod dan ir-rikonoxximent nagħmlu ta' kull sena u li ta' kull sena għandu perspettiva ġdida u sinifikat ġdid għaliex aħna niżviluppaw bħala soċjetà u niżviluppaw ukoll fl-istorja tagħna u fl-iżvilupp soċjali tagħna. Imma dejjem tibqa' din il-mara li niċċelebraw it-twelid tagħha f'dawn il-jiem sinjal ta' ferħ bħalma hemm miktub fl-ark trionfali ta' din il-Bażilika sabiħa. It-twelid tiegħek Marija ġab ferħ kbir fid-dinja kollha. Aħna lil Marija insellmula bħala il-kawża tal-ferħ tagħna, kawża nostre letizje. U mhux ta' bxejn. Fl-8 Settembre tal-1565 u fl-8 Settembre tal-1943 il-Maltin għamlu l-esperjenza tal-interċessjoni qawwija ta' Sittna Marija. Fil-Katedral tal-Imdina hemm martal iddedikat lil Madonna Patruna ta' Malta. Kwadru sabiħ tal-Galjardi. U Sittna Marija qiegħda tħares lejn il-port il-kbir u bil-bambin f'idejha kbirek lill-Gżejjer tagħna. Jiena nixtieq li din l-immaġini sabiħa li hemm fil-Knisja Prinċipali tad-Djoċesi tagħna dejjem tkun attwali. Aħna nifirħu għaliex fl-istorja tagħna irnexxielna nirbħu assedji kbar. Imma ma nistgħux ninsew l-assedji li qegħdin iħabtuna bħallum. Jiena nixtieq nifraħ lill-Pulizija tagħna li f'dawn l-aħħar sigħat kellhom rebħa oħra kontra id-droga li qiegħda tassedjana. Nixtieq li l-poplu Malti u Awċi jirrikonoxxi il-ħidma tal-forzi tal-ordni u l-ħidma tal-Istat u jikkumbatti dan l-assedju kiefer. M'hemm l-ebda aspett rikreattiv f'sostanza li tagħmlek skjaf. U aħna nibdew dibattitu importanti hemm bżonn nirrikonoxxu li jekk se nitkellmu fuq rikreazzjoni, allura triq tkun xi ħaġa li tibni l-bniedem u mhux tfarku. Aħna għandna l-assedji li jirrendu skjavi bnedmin innoċenti li żjed nisa. U jekk qed infakru twelid ta' bambina ta' tfajla ċkejkna wilt ta' Anna u Ġwakkin iridu wkoll naħsbu f'tant nisa li daħlu fiċ-ċiklu tal-prostituzzjoni
u għaliex qegħdin joffru rikreazzjoni lil ħaddieħor huma skjavi, dipendenti huma mkasbra fid-dinjità tagħhom. Jien naħseb li hemm bżonn nifhmu li jekk qed nitkellmu fuq atteġġjamenti ta' rikreazzjoni qatt ma jista' jkollhom bħala prezz idgas kbir tad-dinjità ta' persuna oħra. U għalhekk jiena nħeġġeġ lill-Istat irrepreżentat minnek, Aġent President, insellimlek Eċċellenza, u minnek, Onorevoli Prim Ministru, biex aħna u naħdmu flimkien kontra dak li qiegħed jassedjana biex illum jisraqilna l-libertà, illum jisraqilna d-dinjità, illum ikasbar il-ġied tar-raġel u tal-mara. Aħna naħdmu flimkien bħalma minna fis-seklu 16 u għamilna fis-seklu ieħor biex ir-rebħa tkun tagħna. Imma ma ninsewx l-interċessjoni ta' Marija. Jiena nafda żgħażagħ tagħna, in-nisa tagħna, il-familji tagħna fidej l-interċessjoni tagħha. Għandna bżonn ukoll illum il-protezzjoni tagħha. Il-protezzjoni fuq il-forzi tal-ordni, fuq l-armata, fuq min jigvernana, fuq is-soċjetà ċivili kollha. Għandna bżonn il-protezzjoni ta' Sitna Marija biex aħna wkoll fi żminijietna ma nkunux telliefa fit-taqbida essenzjali u neċessarja li aħna nirrispettaw li xulxin għax xulxin naraw iġbija ta' bina Ġesu li meta se jiġġudikana se jgħidilna kont bil-ġuħ tmajtuni, kont bil-aċċus ejtuni, kont bla dar u għamiltu xi ħaġa biex tgħinuni. Dak huwa Iben Marija. Aħna llum nifirħu fit-twelid tagħha għaliex fit-twelid tagħha naraw iż-żernieq li se jlaqqana max-xemx tal-ġustizzja li huwa bina. Smajna lista twila ta' ismijiet Ebrajċi fil-Vanġelu li nqara mid-Djaknu uħud minnhom huma midinbin illustri fil-Bibbja magħrufin tant kemm kienu mill-għar. Imma Marija tidħol f'din il-familja tal-bnedmin. Hemm oħrajn li kienu kwieked fil-kostellazzjoni tal-poplu Ludi, Abraham, manke David kien midnet. Imma Ġesu imnissel minn Salamun, it-tifel ta' Mart Urija. Għaliex għax il-mulej ma jiddejjaqx, ħanuża kelma jibsa, ma jitqażżix għax hekk ngħidu fit-Tedeum. Ma sabiex bitqila isir wieħed minna Alla magħna. U din il-ħaġa għandha tqawwina li jekk aħna nilqgħuh bħala l-mulej kif dejjem għamlu missirijietna, jekk aħna nilqgħu lill-ommu bħala dik li tweżinna wara kollox l-aħħar kelma li tajt il-Vanġelu hija sempliċi, għamlu dak li jgħidilkom hu. Jekk aħna nkunu mwiżna minn ommu u minn bina, l-assedji li għandna qudiemna nirbħuhom. Jiena nafda lil pajjiżna dan il-jum solenni ta' twelid tal-Bambina u tal-Vitorja, nafda lil pajjiżna fidej l-interċessjoni ta' Marija. U Marija kunint li ddawwa lil min imexxina, u Marija kunint li ddawwa liċ-ċittadini kollha, Maltin u Għawċin, u Marija kunint li tatina r-rebħa aħna u nissiltu biex pajjiżna jkun eżempju sabiħ taċ-ċiviltà tal-imħabba, tas-solidarjetà, tal-kompassjoni, fej kulħadd huwa meħlus mill-jasar u mill-iskjavitu.
Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox. Niżel mismewit għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuh għalina bata ta' Ponzju Pilatu, mietu difnuh, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier. U għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben, li huma jqumu mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem fom mill-profeti. U fi Knisja waħda, qaddisa, kattolika, apostolika, nistqar ma'mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Waqt li ninsabu miġburin dan il-jum għażiż madwar is-Sultana tal-Belt Senglejana biex niċċelebraw it-tifkira tal-bambina, nitolbu lil Alla l-ġid li neħtieġu bil-għajnuna tagħha. Għall-Knisja mqazza tiegħek biex bit-talb ta' Marija il-Knisja tagħtiha slim, tħarisha, taqgħadha u tmexxiha mad-dinja kollha. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-Malta tagħna biex bl-interċessjoni ta' Marija rebbieħa il-Maltin kollha jibqgħu jħarsu u jgħozzu l-wirt għażiż u qaddis ta' ibnek Ġesu Kristu. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal din il-belt tal-Madonna biex iżżomm l-ulieda kif dejjem kienu fl-imoddi maqudin bejnietom fl-isem u fl-imħabba ta' Marija Bambina. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-benefatturi kollha ta' din il-parroċċa biex troddilhom il-ġid li għamlu u jiksbu minn għandek il-grazzja tal-għena ta' dejjem. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ħutna morda ta' din il-parroċċa li f'dan il-jum jixtiequ jingħaqdu hawn magħna biex ifaħħru lil Marija Bambina, jaqaf magħhom, farraġhom u għatihom il-grazzja tal-fejqan u s-saħħa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal-ħutna mejtin biex bl-interċessjoni ta' Marija Bambina jogħġbok iddaħħalhom fis-saltna tiegħek tas-sema biex igawduk għal dejjem mal-anġli u l-qaddisin tiegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. U Alla t-talb tal-imqazzomna Marija iqaf magħna wissa li huwa li ġej u żamna dejjem fidili lejn il-wediet li għamilnielek biex twassalna wara ħajja nisranija tas-sew fis-saltna ta' dejjem bi Kristu Sidna.
Nitolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Nitolbuk mulej li jkollna l-għajnuna ta' ibnek il-waħdini ma'mul bniedem biex hu li twieled minn verġni bla ma naqqas iżda qaddis biex bubija ta' ommu inaddafna minn ħtijietna u jagħmel li l-offerta tagħna tkun toġbok u li għax jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżuħaj lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien irrodulek ħaj. Unfaħruk, inberkuk, unxandru il-kobor tiegħek fit-twelid ta' Marija dejjem Verġni li nislet liben il-waħdini tiegħek bil-qawwa tal-Ispirtu Santu u bla ma tifset il-glorja ta' xbubita tat li d-dinja d-dawl ta' dejjem Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli iqimuk id-dominazzjonijiet, jitredu qudiemek is-setat, il-kol ferħana jfaħruk is-smewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-qima intennulek. Qaddis tas-sew int mulej inti l-għajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati bħal ħobs, ratt il-ħajja, qasam tali d-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħal kalċi, reġa' ratt il-ħaj, tali d-dixxipli tiegħu u qal:
ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nrodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mit-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, mal-isqfijiet mas-saċerdoti u djakni kollha tiegħek. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha illi jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħu Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu liben ta' Alla għas-salvazzjoni tagħna. Nissierna li inti f'ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna għal ma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba ħina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-Apostli tiegħek, inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi li xulxin.
danu l-ħaruf ta' Alla, danu li neħidnu bit ta' dinja, ħennin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jisoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa.
Nfaħru lill-Alla flimkien ma' Marija permezz tal-kantiku tagħha. L-antifona sibuha fit-tieni paġina tal-librett. Spiritu tiegħi fraffalla Salvatur tiegħi. Għax is-setani għamel miħej ħwejjeġ kbar, għaddisu l-isem tiegħu. Xerret lil dawk li huma mkabra f'qalbhom. Kull ġid lil minhu bil-ġud, u l-olja batom il-barra b'xejn. Palma wiet lil-missirijietna, bris Abramu nislu għal-dejjem. Kif kim il-bidu issa u dejjem, u jibqa dejjem ta' dejjem. Amen.
salvazzjoni. Bi Kristu Signore. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu.